Ftit aktar minn 2000 tunnellata ta' skart inġabru minn qiegħ il-baħar fix-xatt tal-Isla. Dan waqt clean-up fil-baħar li ġiet organizzata mill-Aġenzija l-Enerġija u l-Ilma bħala parti mill-kampanja ta' tindif ikkoordinata minn Parks Malta. F'din l-inizjattiva ħadu sehem entitajiet li jaqgħu taħt ir-responsabbiltà tal-Ministeru għall-Ambjent, l-Enerġija u l-Intrapriża. It-tindif sar primarjament taħt il-baħar bl-għajnuna ta' aktar minn 20 għaddas u għawim bl-snorkel minn diversi entitajiet governattivi inkluż l-Aġenzija l-Enerġija u l-Ilma, l-Awtorità r-Riżorsi u l-Ambjent u numru ta' entitajiet oħra li offrew is-sapport tagħhom. Għal din l-attività attendew ukoll numru ta' għawima li assistew minn fuq il-baħar waqt li għad konsiderevoli ta' parteċipanti kienu qed jassistu l-attività minn fuq l-art. Fost it-tunnellati ta' skart li tellaw minn qiegħ il-baħar inġabru qatt konsiderevoli ta' fliexken ta' ħġieġ, metall u pajpijiet flimkien ma' numru ta' siġġijiet, batteriji, ħbula, tajers u anke banju. Għaw affarijiet li l-om 20 ta' snin, probabli mill-aħħar gwerra law l-nis baqaw bil-mentalità li jistaw għadbu l-bahar, jidaw jamlu ħafna ħsara, speċjalment batteriji, affarijiet li fihom kimiċi, ħafna ħadit, daw jikisru l-ekosistem fraġla ħafna fil-bahar u jeqirdu l-ħajja marittima. Hemm bżonn li ma nibqgħux inwadbu skart il-bahar. Intant il-Ministru Mirjam Dalli tkellmet dwar kif il-kampanja ta' tindif se tissarraf f'azzjoni doppja favur l-ambjent. Minn barra tindif u l-ġbir ta' skart se jitħawlu żewġ siġriet għal kull tunnellata ta' skart li tinġabar. Is-sena li għaddiet, grazzi għall-inizjattiva li għamilna fejn rajna li nkunu qegħdin nħawlu żewġ siġriet għal kull tunnellata ta' skart miġbura, irnexxielna nħawlu 1500 siġra. Din is-sena wkoll qegħdin naraw li nkunu qegħdin nagħmlu l-istess ħaġa, ġifieri għal kull tunnellata ta' skart miġbura ħankunu qegħdin nħawlu żewġ siġriet u nittamaw li jirnexxielna nilħqu jekk mhux naqbżu dak l-ammont tas-sena li għaddiet. Min-naħa tiegħu il-Kap Eżekuttiv tal-Aġenzija għall-Enerġija u l-Ilma Manuel Sapiano fil-waqt li ringrazzja lill partiċipanti u l-entitajiet li offrew l-appoġġ tagħhom għal din l-attività, sostna kemm attivitajiet bħal dawn huma importanti għall-Aġenzija u dejjem jiġu inklużi fil-kalendarju tal-entità.